Bdew ix-xogħlijiet fiż-żona tal-Fajtata bħala parti mill-proġett ta' riġenerazzjoni f'Marsa Scala. Dan se jinkludi bini mill-ġdid tal-promenad u servizz ta' fast ferry lejn il-Belt Valletta, blan li jsebbaħ il-lokalità fil-waqt li jżid l-aċċessibilità u s-sigurtà. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet. Bħalissa għaddejjed tindif fiż-żona tneħħija ta' strutturi eżistenti u tiswijiet infrastrutturali fuq numru ta' ħitan. Se jkunu qed jinħolqu wkoll numru ta' passaġġi ġodda, jitjib l-aċċess għall-bajja kif ukoll jinbena ġibjun ġdid għall-ilma. Il-materjali li se jintużaw f'dan il-proġett jirrispettaw in-natura tal-madwar. Din ir-riġenerazzjoni se toħloq ukoll spazji miftuħa ġodda għall-familji, b'żona rikreattiva għat-tfal, bankijiet u għamara għall-pikniks u erja b'outdoor gym. Ħankunu qegħdin nagħtuh ġdid ukoll outdoor gym ġdid, bandli ġdid għat-tfal biex bekk ħankunu erġajna poġġejna l-Marsa Scala bħalma minna diġà bħalma qed nagħmlu f'Buġibba, bħalma qed nagħmlu f'Marsa Xlok, postijiet illi għal ħafna snin kellhom bżonn investiment. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul spjega li x-xogħol fuq din il-parti tal-proġett mistenni jkun lest sas-sajf li ġej.